L-iskema l min jażel li jneħħi mit-triq il-vettura antika tiegħu u jibdilha ma' waħda ġdida li tniġġes anqas bħalma hi karozza elettrika waslet biex sa tmiem is-sena li għaddiet l-għadd ta' vetturi elettriċi żdied għal 12,666. ċifri tal-Eurostat juru li Malta b'37.7% qabżet sew il-medja Ewropea ta' 13.6% fir-rata ta' vetturi elettriċi rreġistrati. B'kuntrast mill-2023 għall-2024, Malta kellha żieda konsistenti kemm fil-vetturi elettriċi u anki f'dawk hybrid. Il-kap ta' trasport tal-art fih dan Transport Malta, Gilbert Aġus, qal li dan is-suċċess huwa dovut għas-sussidju qawwi offrut mill-awtoritajiet Maltin biex jonqos it-tniġġis li joħroġ mill-karozzi li jaħdmu bil-petrol jew bid-diesel. Matul l-aħħar 6-7 snin irċivejna il fuq 11,000 applikazzjoni fejn l-ammont issa ta' grants marbut ma' electric cars kien tal-fuq minn 80 miljun. Attwalment min jixtri karozza elettrika huwa intitolata lotja ta' bejn 6,000 euro u 8,000 euro skont il-prezz tal-karozza. Lotja massima fuq il-muturi hija ta' 2,000 euro. Xi persuni li xtraw karozza elettrika u applikaw għall-lotja fl-aħħar jiem ilmentaw li l-pagamenti qed jieħdu fit-tul aktar milli mistenni. Is-Sur Aġus irrikonoxxa dan il-fatt u seraħ moħħ l-applikanti. Jiena informat li fil-ġimgħat li ġejjin ħejbdew ħirġin jerġgħu il-pagamenti għal grants pendenti li għandna. Lilin minn dawn lotjiet, is-Sur Aġus qal il-Gvern joffri inċentivi oħra fuq il-vetturi elettriċi. Mela, electric car l-onet ma tħallas taxxa ta' reġistrazzjoni. Sewwa, għandek il-liċenzja b'xejn għall-ewwel 5 snin, u mbagħad kull ma tiswa 10 euro, għandek ukoll li jekk tidħol il-belt is-CVA hija b'xejn. Waqt li l-ikbar ammont ta' vetturi elettriċi u hybrid f'Malta huma karozzi tal-possiġġiera, muturi u roti elettriċi, is-sena li għaddiet għall-ewwel darba ġew irreġistrati wkoll 5 xarabanks privati li jaħdmu bl-elettriku. B'kontrast il-karozzi tal-linja elettriċi jgħoddu 40. Din is-sena ġiet osservata l-istess rata ta' żieda f'dawn il-vetturi, fejn sa Ġunju li għadda kienu reġistrati fuq 14,000 karozza elettrika u kważi 5,000 vettura hybrid biex dawn it-tip ta' vetturi f'Malta issa jgħoddu aktar minn 19,000. Dan l-ammont ipoġġi lil Malta fil-livell ta' pajjiżi nordiċi u minn quddiem biex jilħaq il-mira Ewropea li waqqaf kompletament il-beħ ta' vetturi ġodda li jaħdmu bil-fuel sa 10 snin oħra.